Kunsill Ġenerali msejjaħ mill-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu u riforma fil-partit li se titmexxa minn Luis Gallia. Huma dawn il-proposti li ressa Adrian Delija u li ġew approvati waqt il-laqgħa tal-Eżekuttiv illi saret il-ħamis u li kienet laqgħa pożittiva ferm. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sejjaħ Kunsill Ġenerali straordinarju sabiex fih issir diskussjoni miftuħa dwar it-triq il-qudiem għall-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija spjega li qed isejjaħ dan il-Kunsill Ġenerali u għal ġid tal-partit. Il-Kunsill Ġenerali qed jissejjaħ taħt artiklu 30 u fih se tinżamm id-domanda oriġinali li kienet imresqa fl-ewwel petizzjoni minn numru ta' kunsillieri. Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista għażel lil Francis Zamid Dimek bħala chairperson li se jmexxi dan il-proċess. Il-Kunsill Ġenerali straordinarju se jsir fis-27 ta' Lulju. Sodisfatt ħafna bl-andament tal-Eżekuttiv illum, kien eżekuttiv kostruttiv. 3 messaġġi naħseb l-elezzjonijiet li kellna dwar il-President tal-Eżekuttiv, PERICI CALASCIONE, li ċert li minnhom stess diġà beda l-ħidma tiegħu biex nimxu l-qoddim fl-Eżekuttiv ħalli nsaħħu l-partit. CARM MIFSUD BONNICI li nixtieq nirringrazzjaw ukoll li ġie elett bħala President tal-Amministrattiv. It-tieni messaġġ hija li l-Kunsill Ġenerali ħajtlaqqa fuq talba tiegħi marxin kon legalistiku taħt l-artiklu 30 tal-istatut tagħna għax derli illi meta iżint dak illi intqal jew ġi espress fil-petizzjonijiet u mhux waħda jew tnejn jew tlieta ma naħseb sentiment ġenerali li rridu nimxu l-qudiem biex naraw kif insaħħu il-partit u allura dik hija xi ħaġa li ġiet deċiża u t-tielet parti li hija importantissima ir-riforma politika li trid issir fil-Partit Nazzjonalista. Dwar il-proposta li jinbeda proċess ta' riforma fil-Partit Nazzjonalista immexxija minn Luis Gallia kien hemm appoġġ unanimu mill-membri kollha tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit. Din il-proposta hija waħda addizzjonali mal-10 punti li kien diġà semma Adrian Delija ftit tal-jiem ilu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li Luis Gallia igawdi fiduċja sħiħa mill-membri tal-Partit Nazzjonalista. Luis Gallia aċċetta din il-ħatra u se jagħmel dan ix-xogħol b'mod volontarju. Adrian Delija qal li Luis Gallia għandu jirrapporta dwar kull materja fejn jidħol l-operat tal-partit u l-lat politiku se jkollu laqat ma' kull struttura u membri tal-partit sabiex ikun jista' jfassal it-triq il-qudiem ibbażata fuq il-kunċett ta' dialogu. Rapport finali min-naħa ta' Luis Gallia għandu jiġi ppreżentat fi żmien sena.